Tim ta' riċerkaturi fl-Università ta' Malta qed jirriċerkaw kif l-intelligenza artifiċjali tista' tintuża bħala għodda biex tidentifika kif l-informazzjoni viżiva fl-aħbarijiet hija evalwata. Dr. Dylan Sejkel li jmexxi l-proġett MBXAI għalli riċerka hija intenzjonata li tibni soċjetà informata u kritika bil-għan li tindirizza l-vulnerabbiltajiet. U bħala umani bombardjati bil-informazzjoni li ħin kollu. Għadda żmien li tiftaħ gazzetta filgħodu u qabel aħbarijiet ta' filgħaxija jew la filgħodu ma tarax aħbarijiet ġodda li ħin kollu għandna. Allura bżonn ukoll jkun hemm modda li tgħinna nanalizzaw dik l-informazzjoni kollha ġejja lejna. Il-proġett kellimna fuq illum janalizza l-koerenza bejn jew kemm huma simili ir-ritratt li jintażel f'artiklu kif ukoll il-kontenut tal-artiklu. Proġett ieħor id-DHIX qed juża robots u drones biex jispezzjona pontijiet f'żoni kostali bħal San Ġiljan u ċirkew. Turihom fejn qegħdin fejn qiegħda damage u fejn hemm bżonn maintenance u allura issa itnaqqas ukoll l-inkonvenjent għax bis-saħħa tal-imagery u tad-drones u tal-climbing robots ma jkunx hemm bżonn eluq tat-toroq tal-infrastruttura u tnaqqas il-periklu tan-nies li kieku biex inti tara bridge qed titla' mal-bridge. Ġifieri tara l-inkonvenjent u r-riskju tal-ħaddiema li jridu kultant anki jixxabtu. Il-professur inġinier Karl De Bono qal li pontijiet f'żoni kostali jiffaċċjaw sfidi mill-ambjent marittimu, inkluż umdità għolja u riħat qawwija. Ir-riċerkaturi qalu li qed isiru wkoll taħdidiet biex dawn is-sistemi jintużaw fuq infrastruttura oħra fil-pajjiż.